ċelebrant tal-qudiesa tal-lejla huwa Dum Matthew Borch. Nilqawkom fostna f'dan is-santwarju għażiż lilkom u l-dawk li qegħdin iseguna mill-qrib jew mill-bogħod permezz tal-mezzi soċjali u permezz tat-televiżjoni UTV. Illejla f'din l-okkażjoni marbuta mal-anniversarju tad-dera tal-Madonna għandna magħna saċerdot ġdid. Is-saċerdot Father Matthew Borch mill-parroċċa tax-Xara u li diġà beda jaqdi f'waħda mill-parroċċi ta' Ruma. Ejjew flimkien miegħu fis-solennità tal-Korpus inroddu ħar lill-Alla u nitolbu għal aktar vokazzjonijiet. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli nċibraw il-misteri qaddisa. Nistqa' l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li natnibt ħafna sieb bil-kliem bil-emin billa ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob li maqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha komu ħuti biex tolbu għalija u lej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrilna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria lill-Alla fl-oli ta' smewiet bil-qeda.
F'dil qudiesa sejrin nitolbu għal bżonnijiet tal-benefatturi ħajnu mejtin tal-santwarju kif ukoll għal dawk kollha li talbuna sabiex nitolbu għalihom. Nitolbu. U Alla, f'dan is-sagrament tal-għaġeb, ħlejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatin nitolbuk li nqibu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk nħossu fina bla jeda dak li petilna l-fidwa tiegħek. Int li intalla li tgħixu s-salta malla l-missier flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Melkisedek, sultan ta' Salem, li kien assis ta' El Eljon Alla Loli, ħareġ bil-ħobs u l-imbit u bierek lil Abram u qallu: imbierek Abram minn Alla Loli li jagħmel is-sema u l-art, u imbierek Alla Loli li reħa f'idejk l-dewwa tiegħek. U Abram taħle xhur minn kollox, il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, int assis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej lil Sidi, oqgħod fuq l-elementi, saman qiegħed l-dewwa tiegħek mirfes taħt riġlejk. Ngħidu int assis għal dejjem bħal Melkisedek. Ix-xettru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sion. Aħkem f'nofs l-dewwa tiegħek. Ngħidu int assis għal dejjem bħal Melkisedek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek fuq il-għoljiet imqazza, sa minn qabel is-sebħ bħal nida jien nissiltek. Ngħidu ħallef il-mulej u ma jisobx bih, int assis għal dejjem bħal Melkisedek. Ngħidu Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl l-Apostlu lill-Korinti. Ħuti, jien irċivejt mingħand il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien itradut ħal ħobs u wara li ratt il-ħajr qasmu qal: dan hu ġismi li jingħata għalikom, għamlu dan tifkira tiegħi. Ekku koll għamel bil-kalċi wara li kielu qal: dan il-kalċi u il-patt il-ġdid f'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela, kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-mulej. Jekk joġobkom umu bil-wifqa għal sekwenza. Faħħar Sion lil-feddej, ir-raj tiegħek u l-mexxej, bl-innijiet u blana. Ibqa' faħru daqskemm tista' għax hu il-fuq minn kull tifħir. Qatt ma tfaħru kemm jistħoqlu. Qatt tifħir ħaġa tal-għaġeb, il-ħobs ħaj li jagħti l-ħajja, hawn qudiemna f'dan il-jum. Dal-ħobs li fuq il-mejda li l-apostli fl-ikla mqazza kien ingħata biex jikluh. Ikun sħiħ it-tifħir tiegħek b'qalb ferrieħa bleħnoli, ikun jixraq ferħ ir-ruħ. Għax dal-jum ta' festa kbira ta' dik l-ikla u t-tifkira meta saret l-ewwel darba. F'din l-ikla sultantana lejt il-ġdid tal-liġi l-ġdida temma l-kollox lejt qadim. Il-qadim iwarrab bil-ġdid dak li juġie flok iġbija. Id-dawl bied dlam mill-lejl. Dak li twettaq fl-aħħar ċena, Kristu ried jibqa' jiġġedded biex ikun tifkira tiegħu. Imma l-mim tagħlim imqaddes nibdlu l-ħobs u l-imbit tagħna b'sagrifiċċju għas-saħħa tagħna. Twemmin ġdid lilna l-insara li dal-ħobs jinbidel f'ġisem
u l-imbit jinbidel f'demm. Dak li ma tarax jew tifhem, it-twemmin isaħħu u jwettqu fuq kull ordni tan-natura. Taħġbijat fejn aħna nilmħu mhux il-ħajja imma s-sinjali jinħbew ħwejjeġ hekk eżiż. Ikel ġismu xorbu demmu iżda Kristu sħiħem jibqa' moħbi taħt kull waħda miġbijat. Sħiħ jittiekel Kristu kollu bla jitkisser, bla jitfarra, bla jinqasam minn min jieħdu. Jiklu 1000 u jiklu wieħed, kemm ħadan hekk jieħdu huma bla jintemm meta jittiekel. Jiklu t-tajba, jiklu l-ħżiena, imma l-dawk iġib il-ħajja lil dawn jixħed fit-telfin. Mewt tal-ħżiena, ħajja t-tajba, ara kif jinbidel fihom, għalkemm jieħdu l-istess ikel. Meta l-ostja tkun maqsuma, la tibżax, immin tiftakar taħt iġbija ta' kull farka hemm jinsab daqs fl-ostja sħiħa. Ebda ksur ma jsir fi Kristu biss iġbija tkun miksura u b'dal ksur xemm ma jitnaqqas f'dak li hu taħt din iġbija. Dan ħobbs l-anġli magħmul ikel għal bnedmin fit-triq tal-ħajja. Ikel bnin għallu li tkolla li m'għandux fix-xejn jintrema. Biex bijat kien ilu mħabbar f'dik l-offerta ta' Eżak, fil-ħaruf li nqatel flejt u fil-manna tad-deżert. Intra tajjeb ħobbs tas-sew, Ġesu tagħna ħenna għalina, inti tmana u ħarisna, inti lilna l-ġid urina, fl-art imbirka tal-ħajjin. Int li tafu tista' kollox li titmana hawn f'dil ħajja, imma minna l-koll imsieħba faqda waħda il-koll werrieta mal-qtajiet tal-qaddesin. Amen, Alleluja. Jienu l-ħobbs il-ħaj li niżel mis-sema jgħid il-mulej, jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobbs jgħix għal dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu għad ikellem lil-folol fuq is-salt Natalla u fejjaq lil dawk li kienu jeħtieġu l-fejqan. Il-jum kien wasal biex jintemm. Resqu lejh it-tnax u qalulu, ibagħtu min-nies ħajmorru fl-irħula u l-irsieseb ta' qrib biex isibu fejn jistrieħu, jieklu xi ħaġa, għax hawnhekk qegħdin f'post imwarrab. Iżdu qalilhom, għatuhom intom x'jieklu. Qalulu, m'għandniex aktar minn 5 ħobżiet u 2 ħutiet, jekk għandna lanqas ma mmorrux aħna stess nixtru l-ikel għal dawn in-nies kollha. Għax kien hemm madwar 5,000 raġel. U qal lid-dixxipli tiegħu, għadhom bil-qiegħda 50-50. Hekk għamlu, u qiegħdu l-kulħadd bil-qiegħda. Imbagħad ħal 5 ħobżiet u 2 ħutiet, refa' jnejh lejn is-sema, berikhom u qasamhom, u tuhom lid-dixxipli biex inewluhom lin-nies. U kulħadd kielu xeba,
u l-bċejjeġ tal-ħobs li kien fadal ġabruhom fi 12 qoffa. Il-kelma tal-mulej. Xi privileġġ għandna llum li ninsabu f'dan il-post lejliet il-festa tas-sejħa ta' Marija lill-Karmnigrima, kif ukoll fis-solennità ta' ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, is-solennità ta' Corpus Christi. Min jaf kemm daħlu pellegrini f'dan il-post? Nies ifittxu l-fejqan, persuni jfittxu l-faraġġ, familji ġew jitolbu l-barka ta' Marija fuq il-familja tagħhom. Dawn il-ħitam min jaf kemm raw biki, ferħ, talb u tifħir. U llum hawn aħna qegħdin jaraw lilna, din jilqgħu lilna din il-festa hekk importanti. Żgur li mhux kombinazzjoni Marija u s-solennità tal-ġisem u d-dem ta' Kristu. Żewġ festi importanti. Għaliex? F'Tapinu, Marija li tissejjaħ l-ulieda lejn id-dar. Ejja ibni lejn darek. Il-festa Corpus Christi nirriflettu dwar is-Salvatur tagħna li jagħmel lilu nnifsu ikra lina. Flimkien huma l-vjaġġ tal-ħajja tagħna. Marija li tissejħilna sabiex niltaqgħu ma' bina u biex nitmantnew minn dan l-ikel li huwa joffri. Il-qal li aħna kemm smajna jitkellem mill-ħobs u l-inbit, is-sagrifiċċju u l-memorjal, il-ġisem li huwa mogħti u d-dem li huwa mxerret għalina. Fl-ewwel qari, Melkisedek, is-saċerdot re per-eċċellenza, ir-re ta' Salem li jġib il-ħobs u l-inbit biex ibierek lil Abraham. Simbolu li mhux biss jissimbolizza l-Ewkaristija, imma naraw anke l-sem ta' Melkisedek innifsu li jfisser ir-re ta' tjubija, ir-re tal-imħabba, ir-re tal-paċi. Salem tfisser paċi. Allura f'dan kollu flimkien tidħol ukoll Marija, kif aħna wkoll insejħula permezz tal-litanija, Sultana tal-Paċi. Marija mimlija bil-grazzja anke t-tislima li sejħilha l-Anġlu Gabriel. Slima lik Marija, mimlija bil-grazzja. Melkisedek li qed jirrepreżenta l-ħobs u l-inbit lil Abraham u Marija li ġib ukoll dal-isem ta' Melkisedek. Melkisedek offra l-ħobs u l-inbit frott tal-art lil Alla. Dak li aħna wkoll sir nagħmluh minn hawn ftit ieħor. Aħna l-koll imsejħin sabiex noffru dak li aħna l-ħajja tagħna, id-dbatija, il-ferħ, id-djufijiet, dak kollu li tirforma l-ħajja tagħna lil Alla sabiex isiru l-ġisem u d-dem ta' Kristu. Marija wkoll offrit lilha nfisha, tgħid lilha nfisha lil Alla. Aħna kull darba nirċievu lil Ġesu fil-qalb tagħna, fis-sider tagħna, inkunu qed nerġgħu nirċievu lil dak Ġesu li Marija għal 9 xhur sħaħ ġarrutu ġewwa l-ġuf tagħha. San Pawl rina kif Ġesu ma jgħidx dan dak li jissimbolizza il-ġisem u d-dem tiegħi, imma jgħid dan huwa ġismi, dan huwa demmi. Din hija l-festa tal-lum. Il-miraklu li jsir ta' kuljum f'dan il-post, f'kull knisja, fejn dak li resqu aħna il-ġisem u d-dem jiġu jsiru l-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ma jibqgħu sempliċement ħobs u inbit. Mhux spettaklu, imma fuq dak l-artal minn hawn ftit ieħor se nerġgħu ngħixu dak li ġara 2000 sena ilu meta Ġesu fuq is-salib ta' ħajtu għalina. Salvana permezz tal-mewt tiegħu. U San Pawl jagħtina l-kmand ta' dak li għandna nagħmlu meta nirċievu l-Ewkaristija. Noħolġu nxandru, inwasslu l-messaġġ. Inxandru b'mod li dak li nxandru jkun ħaj, mhux biex xi ħaġa tifkira, imma preżenza vera. U dik hija dik li din niċċelebraw illum fis-solenità tal-ġisem u d-dem ta' Kristu.
il-preżenza ħajja u vera ta' Ġesu fl-Ewkaristija. U wkoll dak li għamlet Marija hija ġarret lil Ġesu għal 9 xhur fil-ġuf tagħha waqt li ħabbet, idiet u weċlet il-ħajja tagħha. Żgur li Marija dejjem għamlet minn kollha sabiex tkun viċin daw kollha li kienu qrib tagħha. Hawn aħna f'dan is-santwarju min jaf kemm ġew nies ifittxu u jippruvaw isibu, jitolbu l-Marija. Però Marija qatt ma tagħthom dak li riedu, però tagħthom dak li kellhom bżonn. Resqithom quddiem bina. Marija li dawk il-pellegrini kollha li resqu ġew jitolbuha. Għenithom sabiex jarfu l-bina Ġesu fit-tabernaklu. Dawk kollha li resqu għall-kubtejhom qudiemha. Għenithom sabiex il-ħarsa tagħhom ta' ukoll fuq dik il-kaxxa xkejkna fejn hemm bina ħaj. Mhux biss il-kwadru ta' Marija, imma l-preżenza ħajja u vera ta' Kristu fl-Ewkaristija. Xi dan huma n-numru ta' ex voto li anke nsibu f'dan il-post li l-kor jirrakkontaw ħaġa waħda, persuni li Marija interċediet għalihom quddiem bina. Persuni li jarfu jiltaqgħu ma' Alla permezz ta' Marija. Persuni li Marija kienet il-vjaġġ tagħhom sabiex jiltaqgħu mal-iben tagħha. Illum il-koll mistiedna nistaqsu kemm verament nemmnu f'dak li hemm f'dik l-ostja bajda, f'dak il-kalċi bl-imbit. Fil-verità għalina xi jfissru? Ma sempliċement ħobs u mbit? Jew naraw fihom il-veru Kristu, il-veru ikel li matni r-ruħ tagħna. Aħna kif nippreparaw ruħna għal din il-laqgħa tal-mulej? Illum Marija qed tistidilna sabiex induru lejha u nitolbu twassal għand bina. Tinterċedi għalina qudiemu. Hija eżempju ċar ta' kif aħna nistgħu nixbħu lilu, inkunu disponibbli għal Alla, inħalluh jaħdem fil-ħajja tagħna, kif hi permezz tal-iva tagħha kienet disponibbli għal Alla. Bħalma Marija sejħet lil Karmni Grima hawn qed tissejjaħ lilna wkoll sabiex nersqu lejn bina, sabiex naqilgħu il-grazzi tal-Ewkaristija u qudiema ma nibqgħux indifferenti, inqumu, inxandru, nissieħu f'dak li sejħinna nagħmlu San Pawl. Aħolġu nxandru l-bxara tajba, naqsmu dak li aħna esperjenzajna, dak li aħna ltqajna miegħu ma nżommux biss talina, imma inwassluh lid-dinja kollha. Hekk kif għada jsiru l-proċessjonijiet b'mod tradizzjonali tal-Ewkaristija, ma jibqgħux passivi quddiem dan kollu. Ejjew dan ikunu xhieda vera u ħajja ta' dak li din nagħmlu, dik il-proċessjoni li qegħdin inxandru, nuru, nipproklamaw il-veru preżenza ta' Alla. Ejjew aħna lkoll waqt li din nieħdu sehem tal-proċessjonijiet nitolbu, niltaqgħu ma' Alla. Ejjew hekk aħna llum nisserfu l-kelma ta' Marija, l-unika kelma li qal li f'dal post. Ejja, u ngħidula ejja biex timxi wara ibni, ejja sabiex tiltaqa' miegħu. Ejjew nisqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. Ismu li wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnisser minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Nisser mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox.
niżel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbu ħalina bad taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bel-imwiet skont il-kotba mqazza. Sema jiet fuq il-lemin tal-missier u għandi jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq bil-ħajjin u l-mejtin. Salna tiegħu ma jkollix tmiem u l-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn missieru mill-liben li meqjum u weġġa' flimkien mal-missieru mal-liben u meqlem fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawwa mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew issa resqu it-talbit tagħna lil Alla. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek il-Papa Iljuni 14, l-isqof tagħna Anton, is-saċerdoti, id-djakni, is-seminaristi. Namlu talba l-Madonna ta' Pinu għal dan is-saċerdot ġdid u żewġ djakni ġodda biex aħna nkomplu nitolbu u naħdmu għal vokazzjonijiet, nitolbu ismana. Kif smajna llum il-Madonna trid tressaqna lejn il-paċi. Id-dinja għaddejja minn konfużjoni kbira. Ejjew illejla nitolbu għal paċi fil-qalb, il-paċi fil-familji u l-paċi fid-dinja kollha nitolbu. Diversi nies qalulna nitolbu għalihom. Hemm min daħal fl-aħħar lejl l-agonizzanti. Hemm dawk li se jagħmlu xi operazzjoni. Hemm dawk illi ma qalowx il-grazzja u ġew jitolbu grazzja. Hemm dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom. Nitolbu għal kull wieħed u kull waħda minna nitolbu ismana. Tolbu għal mejtin tagħna, il-benefatturi mejtin, tolbu għal missier dan is-saċerdot Ewkarist Borġ biex il-bambin jagħtih il-premju tal-ġenna. Nitolbu għal dawk in-nies li jieħdu ħsieb dan is-santwarju fit-trieħi tal-artal, il-fjuri, l-indafa, l-ilbies tas-saċerdot u l-qadi. Tolbu għas-saċerdoti li jaqdu u nitolbu għal dawk in-nies li jgħinu biex hawnhekk li jiġu nies mid-dinja kollha ikunu jistgħu imissu mal-imħabba ta' din l-omm. Nitolbu ismana. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Nixbru dak kollu li hemm fil-qalb tagħna u nippreżentaw lill-Omna Marija fil-waqt li ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
titolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju tifħir il-glorja tismu l-tiġijiet tagħna l-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej għad li l-Knisja tiegħek laqdu isliem b'mod mistiku huma mfissra f'dan id-don li jien nofrulek bi Kristus Siedna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nirfewhom lejn il-mulej. Niżuk ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa, hekk xira. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis għal dejjem li tista' kollox. Tajjeb tiġi tas-salvazzjoni tagħna. U dejjem kull imkien irrodulek ħaj bi Kristus Siedna. Li kif kien fuq il-mejda għall-ikra tal-aħħar mal-apostli tiegħu li taħalli għal dejjem it-tifkira tal-mewt tiegħu għas-salvazzjoni tagħna. U offru ruħu lilek bħala l-ħaruf bla teba, offerta jintilqajta t-tifħir sħiħ tiegħek. Dan il-misteru meqjum intajjex l-liedek bi kelli qaddisom biex il-ġenz tal-bniedem miġbur f'dinja waħda kun imdawwar minn fidi waħda u tkun waħda r-rabta li taqdu fl-imħabba. Aħna nersqu għal-mejda dan is-sagramentek tal-għaġeb biex niftaħru bih-ħlewwa tal-grazzja tiegħek u nbidlu fis-sura tal-bniedem tas-sema. Għalhekk maħtnejjaq kollha fis-sema u fl-art nagħmlulek qima kbira għanja ġdida u aħna maqtija kollha tal-anġli inxandru ntennu bla jeda. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħal ħobs, raddi l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, raġel għaddi l-ħajr, tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixteret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien tas-Sid Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u raddulek ħaj għax għoxbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jinħdu semmi l-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Ljunis Oftan Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Waqt li nitolbu għall-eżistana mejtin, il-benefatturi tas-Santwarju ta' Pinu, missier dan is-saċerdot Ewkarist Borċ, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli, il-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallibna u rilna b'leben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Eħlis nitolbuk mulej minn kull deni. Għattina fit-tieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw li għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salba, qawwa u glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares l-infili tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fija. Inti tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu dak li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindagħu mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi ngħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
qarbina tax-xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab fis-sagrament tal-Ewkaristija. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nagħli għax offendejtek. O Ġesu, nixtieq nirċevik fis-sider tiegħi, ma nistax nirċevik sagramentalment, nirċevik spiritwalment. O Ġesu, ejja għandi, irrid inħobbok issa, irrid inħobbok dejjem iżjed. Tħallini qatt nitbiet minnek. Grazzi Sinjur Alla u waħfri li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen.
lill-Ben u lill-Ispiritu Santu. Kif il-bidu issa u dejjem bħal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Amen mulej li aħna nduqu minn issa ħlewwa li qed inġabu bid-dera tiegħek fis-sema. Li hawnhekk inta tina ħiel tagħha fit-qalbin fil-ġisem u d-dem ta' żiż tiegħek. Inti tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq nagħmlilkom l-avviżi kif tafu il-festa tal-Madonna ta' Pinu, il-festa tas-Sejħa hija dejjem nhar it-22 ta' Ġunju. Għada wara l-anniversarju 142 sena minn meta l-Verġni Marija sejħet lil Karmela Grima. Dik is-sejħa li għadha tagħmilha lilna wkoll. Ejja, għax propju fih dana aħna nsibu lil Ġesu l-awtur tal-paċi u l-imħabba kollha tagħna. U għalhekk għal min m'għandux il-programm tistgħu tieħdu il-programm minn fuq il-mejda intom ħerġin. Ħanejdilkom fil-qosor il-programm għada l-quddies ikun normali bħal dak tal-ħadd, imbagħad it-tnejn il-festa ġiet trasferita tnejn għax għada niċċelebraw il-festa tal-Korpus. U għalhekk il-quddies filgħodu nhar it-tnejn ikun f'dawn il-ħinijiet. Fis-6 ta' filgħodu, fis-7 u nofs u fid-9 ikun hawn il-pontifikal bis-supplika tal-Madonna ta' Pinu. Is-supplika tingħat fit-tmiem il-pontifikal għal ħabta tal-10 li huwa il-ħin meta il-Madonna sejħet lil Karmni Grima. Għal benefiċċju anke tal-morda il-pontifikal ikun imxandar fuq il-mezzi soċjali tad-Djoċesi tas-Santwarju ta' Pinu kif ukoll fuq UTV. Imbagħad fil-għaxija ikun hawn quddies oħra filgħodu fil-11, imbagħad fil-għaxija quddiesa fis-6 ta' fil-għaxija u pontifikal ieħor fis-7 u nofs din id-darba ikun immexxi mill-Isqof George Frendo. Fisimkom hekk nixtieq nagħmlilkom appell. Il-festa tal-Madonna ta' Pinu infatti jinsejħula il-festa tas-Sejħa. Nistgħu ngħidu li dan is-santwarju għandu żewġ festi, il-festa tas-Sejħa din ta' Ġunju u imbagħad il-festa ta' Santa Marija għax il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu juri it-tluħ glorjuż ta' Omna Marija fis-sema u din tiġi ċelebrata mad-dinja kollha nhar il-15 ta' Awwissu. Imma l-festa ta' għada aħna dejjem insejħula il-festa tas-Sejħa. U hawnhekk nixtieq nagħmlilkom appell biex kull meta tiġu hawnhekk ukoll itolbu għaż-żgħażagħ tagħna. Ħalli bħal Matthew u s-seminaristi li għandna tad-Djoċesi jarfu jilqgħu is-sejħa. Huma ħafna saċerdoti. Anke niftakar jgħid l-Isqof Kawki u li kien iddeċida li jieħu l-karriera ta' tabib jgħid hawnhekk f'dan is-santwarju u ħass sejħa totalment differenti u għażel li jsir saċerdot. Kien ħeġġitkom ejjew nitolbu. Ma ninsewx nitolbu għal aktar vokazzjonijiet, partikolarment fil-familji tagħna. U għalhekk issa anke fit-tmiem din il-quddiesa fil-waqt li jinwedu lil Matthew li ħansostnuh anke aħna bit-talb tagħna, Matthew diġà nhar it-tnejn sejjer jirritorna Ruma fil-parroċċa li sejjer jgħaddi dawn is-snin jaħdem fija, parroċċa qrib anke il-Vatikan. U għalhekk jew aħna wkoll insostnuh bit-talb tagħna. U għalhekk illejla fisimkom bħala turija li aħna maħniex se ninsewh quddiem il-Madonna ta' Pinu ħanżommuh fit-talb tagħna qiegħed nofrilu pjaneta propju biġbija tal-Madonna ta' Pinu.
Jiena wedkom ukoll it-talbtijiet fil-waqt li titlobkom sabiex tibqgħu titolbu għalija anke fil-bidu tal-Ministeru ġdid tiegħi. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla, l-opalina mtimbi, issa u fissija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla, l-opalina mtimbi, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla, l-opalina mtimbi, issa u fissija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.